Taċċa piazza teatru Rjali l-biraħ fil-għaxija reġet eċet il-nostalġija mużikali permezz tal-kunċert Ftakar minn The Big Band Brothers li sar bħala parti minn program ta' attivitajiet tal-Malta Arts Festival naraw. Il-kunċert tal-Big Band Brothers għal darbu ħana kien waħda minn l-aktar attivitajiet infittxija fl-edizzjoni ta' din is-sena tal-Malta Arts Festival. Hekk kif Pjazza Teatru Rjal intlidda żbajda għall-kunċert Ftakar li fih spikkat il-melodija tad-diski popolari Maltin b'interpretazzjoni ġdida kif jafu jagħmlu il-Big Band Brothers. Taħt it-tmexxija tal-fundatur Daniel Kawki il-grupp magħmul minn 19 element sellem il-kanzunetti miktubin mill-awtur Joe Friggieri u bil-mibki kompożitur Charles Camilleri u l-album li kienu ħarġu flimkien Songs from Malta. Il-Big Band ġeddew ukoll il-memorji ta' konċerti oħrajn li għamlu fl-aħħar sentejn bil-daqgħu kanzunetti mill-album tagħhom Ftakar. Fil-kunċert ħadu sehem ukoll il-grupp rock Malti Red Electric li taw kulur ġdid u tiżwieqa lil-ħoss diġà varjat tal-Big Band Brothers. L-istorja ta' suċċess tal-Big Band Brothers li se titgawda mill-udjenza tal-bira diet mit-twaqqif tal-band fl-2006 u barra suċċessi f'Malta daqqet ukoll f'pajjiżi oħrajn barranin fosthom il-Portugal, l-Ingilterra u anke it-Turkija.